Il-ġmiel li joffri pajjiżna għal btajjel affordabbli matul is-sena kollha qed ikompli jiġi nnotat minn diversi personalitajiet rinomati fuq il-midja soċjali. Dan kienu nnotat mis-sit Ingliż ta' Daily Express li rapporta dwar il-filmat qasir li t-tiktoker li ġib l-isem ta' Hena għamlet fejn faħret ħafna l-prodotti li joffru l-Gżejjer Maltin tant li rrakkomandat li segwaċi tagħha biex jikkunsidraw btala f'pajjiżna. F'dan il-filmat qasir li ġie segwit minn madwar 2 miljun persuna minn madwar id-dinja jagħtat numru ta' raġunijiet għalfejn wieħed għandu jżur il-Gżejjer Maltin. B'mod partikolari hija nnotati diversi attivitajiet li wieħed jista' jagħmel fosthom jirrakkomandat li wieħed iżur il-Belt Valletta u r-rikezzi tagħha Għawdex u Kemuna. Hija nnotat ukoll l-aspett kulturali tal-Gżejjer Maltin fejn semmit b'mod partikolari l-patrimonju li ħallew dawk li ħakmu l-Gżejjer Maltin mal-medda ta' żmien bħal-Rumani u l-Arab. Ħana temmet tirrakkomanda lil pajjiżna bħala destinazzjoni għal btal affordabbli matul dan is-sajf li fih mistenni wkoll jiġu numru rekord ta' turisti lejn pajjiżna. Dan mhuwiex l-unika filmat li fl-aħħar xhur innota l-ġmiel li joffru Gżejjer Maltin. Fil-fatt dan jingħaqad ma' filmat ieħor din id-darba mtella minn The Maxwell Streville li żaru pajjiżna waqt li kienu qegħdin fuq cruise. Din il-kopja sinonima għad-dokumentazzjoni tagħhom tal-btajjel li jagħmlu irrakkomandat lil pajjiżna għal-gastronomija lokali kif semmew il-pastizzi fost ikel ieħor huma temmew kif il-Belt Valletta hija aċċessibbli ferm u l-fatt li l-btala f'pajjiżna tista' tkun affordabbli għal but ta' kulħadd. Il-kopja Maxwell saħansitra temmet il-filmat tagħha tistqar li jinsabu ċerti li se jerġgħu iżuru lil Malta fil-ġejjini.